Huma biss 52% tal-ħaddiema tal-ħwienet li ngħataw xi tip ta' taħriġ relatat mal-flus u l-pagamenti. Din ir-rata baxxa waslet biex il-Bank Ċentrali ta' Malta flimkien mal-GRTU iniedu sensiela ta' sessjonijiet ta' taħriġ biex il-kaxxiera u persuni oħra li jirċievu l-flus jeżaminaw l-awtentiċità tal-karti tal-flus b'mod iktar professjonali u effiċjenti. Dawk il-persuni li jkunu b'mod kontinu jaħendiljaw il-flus ikunu iktar skilled biex jarfu il-karti minn dawk li jkunu ġenwini u dawk li jkunu folos. Naturalment biex nipproteġu kemm in-negozji Maltin milli jibilaw karti folos u anki il-konsumaturi li forsi xi ħadd jgħaddilhom karta falsa. Sandro De Marco, deputat gvernatur tal-Bank Ċentrali, sostna li huwa rwol tal-bank li jiżgura li l-flus f'ċirkolazzjoni f'pajjiżna ikunu awtentiċi u ta' kwalità tajba. Għalhekk 800 impjegati ingħataw dan it-taħriġ f'bażiku f'iktar minn 100 sessjoni sabiex dan il-għan jista' jintlaħaq aħjar. Min studju tal-Bank Ċentrali rriżulta li huma biss 50% tal-ħwienet f'Malta li għandhom magna li tivverifika jekk il-karti tal-flus humiex awtentiċi. Bil-maġġoranza tagħhom ma jafux li l-magna trid tkun aġġornata b'mod regolari biex taraf metodi ġodda ta' falsifikazzjoni. Minkejja l-rata ta' noti folots li jinqabdu mhix allarmanti, il-Bank Ċentrali jappella għal iktar sigurtà. Aħna bħala pajjiż maħniex xi pajjiż li għandna xi rata għolja ta' flus folos komparat ma' pajjiżi oħra, però ir-riskju dejjem jeżisti u dejjem irridu noqogħdu attenti allura aħna ninkoraġġuhom il-tal-ħwienet biex kemm jista' jkun jinvestu f'dat tip ta' apparat, speċjalment dawk in-negozji li jkollhom turnover sostanzjali. Dan b'mod speċjali fid-dawl li pajjiżna għandu rata għolja ta' nies li għadhom jippreferu jużaw flus kontanti u ċekkijiet minflok mezzi ta' ħlas elettroniku. De Marco sostna li din ir-rata tisboq il-kwota fissata mill-Bank Ċentrali Ewropew u li kawżat hekk pajjiżna qed ikollu jħallas penali.